Il-Prim Ministru Robert Abela baqa' ma weġġibx jekk hemmx persuna fl-awtorità tax-xandir b'abbiltajiet differenti dan meta l-Gvern huwa obbligat bil-liġi jagħmel ħatra ta' dan it-tip mhux biss f'dan il-bord iżda anke f'bordijiet oħrajn. Id-domanda lil Robert Abela saret eżatt fit-tmiem laqgħa tal-Kabinett illi matula huwa stess ftaħar tant fuq l-opportunitajiet indaqs meta fil-prattika huwa l-Gvern innifsu li qed jikser din ir-retorika politika. Kien fl-2015 meta għaddiet liġi biex ikun hemm persuni b'diżabilità fuq numru ta' awtoritajiet inkluż fl-awtorità tax-xandir. Wara 6 snin li għaddiet din il-liġi, din kienet ir-risposta ta' Robert Abela fejn biskumdita wieġeb id-domanda ta' Net News b'dan il-mod. Fl-awtorità tax-xandir lil min ħtart? L-awtorità tax-xandir il-bord jirriżulta huwa pubbliku huwa dak il-li hu. Evidenti l-fatt li l-Gvern Laburista mhux jimxi mal-liġi li kien għadda b'ħafna pompa u stess fl-2015 bil-Prim Ministru ma jwieġeb xejn f'dan ir-rigward u b'ħafna issa jistaqsu għaliex din il-liġi mhux qed tiġi rispettata biex jingħataw opportunitajiet indaqs lil persuni b'diżabilità.